Darba waħda, meta kienet ix-xita ma stajtx noħroġ nilab fil-bġnien, ma kontx naf kif se naqbad ngħaddi l-ħin. Għalhekk, qabad biċċa karta bayda u ftit labsijiet tal-kulur. Pinġejt 4 naħliet fi ġnien sabiħ li għandna wara d-dar. Bil-ħajt tas-sejjieħ, is-siġar kbar u folti minn fjuri koloriti u dawn il-ħbib ġodda. Erika, Iris, Martina u Emma l-onktaru l-fuq mill-karta u sibni mdawra bil-fjuri u s-siġar li pinġejt fi ġnien in-naħliet. Maħej, ġbattikata dal-ħodu? Jidher li ġej xi sajf ta' tbatija din in-nixfa kollha. Nisma'hom jgħidu li qabel is-sajf ma kienx ikun daqstant kiefer. Immissa id-dinja qiegħda tisħon minħabba tħaħen u l-ħmiġ fl-arja maħluqin mill-bnedmin. Tajjeb ukoll, u se ikollna mbagħtu aħna. Biex simna ftit għasel, kellna mmorru nfittxuh daqstant fil-bot, kull imkien niexef, kull imkien maħruq bix-xemx. U bote, għax ma niflaħx inġor aktar u din ix-xemx qed inħossa tixwili ġwien ħajja. Iris, x'inti kwieta? Kollox sew? Ħallini Martina, għax jekk niftħilha bħalissa ħadd ma jwaqqafni. Ejjew nagħmlu l-aħħar sforz, ħbieb. Ħalli naslu sax-xeda u nistirħu ftit fid-del. Iġri, għax għandi nixfawċ aktar milli għandhom dawn l-eliqi. M'għandi aptit nagħmel xejn, lanqas enerġija biex nrewwaħ m'għandi. Jekk ma rrewwaħx, naqalkom hawn fl-art bla nifs. Fejn marret Iris? Jien naf, mela dik għandha kwiet f'ġisimha. Ma naħsibx li ħarġet barra, għax żgur tinqela f'din ix-xemx. Martina, Erika, Emma, lanqas se temnuni li se ngħidilkom. Biex int ġejja? Fejn kont? Mela qasimgħu din. Xi ħadd qed jisraq l-għasel mill-maħżen. U dan kif? Mhux kulħadd jista' jidħol fil-maħżen? U inti kif taf li xi ħadd qed jisraq l-għasel mill-maħżen? Mela qasimgħu din. Dal-lejl ma stajtx norqod minħabba sħana. Ftaħt it-tieqa biex tidħol ftit arja, imma l xejn, għal waqt it-twal, spiċċajt niċċassa lejn il-qamar sħiħ jiċċassa lejja mis-sema. Isħana kienet wisq. F'daqqa waħda, żgur wara nofs il-lejl, qisni smajt ħoss ġej mill-kantina. Għall-ewwel ħsibtni jew qed noħlom jew smajt ħażin, imma mbagħad il-ħoss reġa' nistema' u bdejt nitħasseb. Kif rġajt smajtu, tajt għall-murnara x'kien għaddej. Allura ma tiġix tqajjimna? Mort waħdek? U kikun qala xi ħaġa? Ħallija tkompli. Inżilt fil-kantina, fejn hemm il-maħżen tal-għasel, għax minn hemm kien derli li ġej il-ħoss. U kien hemm xi ħadd? Sibt li xi ħadd hemmhekk? Aqtawa ħanisma'. Kompli Iris. Ma rajt l-ħadd. Allerwieħ. Imma stenna, veru ma rajt l-ħadd, imma lanqas naf kif nispjega. Isu bħal kien hemm xi ħadd li qed iħares lejja. Ikolli ngħid daħlilna ħallil u x'ħin jien inżilt fil-kantina
kienet jistaħba. Daħal ħallil? Ma. U int fej taf li daħal ħallil? Ma sibt xejn nieqes? Dak il-ħin le. Dak il-ħin tajt ħarsa ta' malajr madwari u rġajt il-fuq fis-sodda. Imma bqajt naħseb u qabel ma ġajt inżil fil-kantina ma qatx bi kwieti. U sibt xi ħaġa fil-kantina? Sibt ngħid intbaħt li mal-art kien hemm diversi qtar tal-għasel. Għalhekk rajt sa fejn kienu jaslu u ftaħt il-biba. U lanqas qatt tobsru x'sibt. X'sibt? Li xi ħadd qed jidħol bil-lejl u jisirqilna l-għasel. X'inhu? Hemm bżonn li nagħmlu xi ħaġa. Speċjalment b'dan is-sajf li għandna. Diġà diffiċli biex insibu labra tad-dakra b'din in-nixfa kollha, imbagħad tiġi x-xitwa u nibqgħu b'xejn. Tassew? Irridu naraw kif se naqbdu lil dan il-ħallil. Ħaġa waħda hemm x'nistgħu nagħmlu. Dal-lejl nassulu ħalli naqbduh. Għandek raġun Iris, jeħtieġ li nassulu. U naqbduh. Badnik ħallil. ليه يا حسرة؟ xħallil ħallil. Ta' żgur li int ħallil, mela kieku x'qed tagħmel hawn. U mhux illum biss, il-bieraħ ukoll kont hawn, int qed tisraq l-għasel tagħna. ليه يا حسرة؟ mhux kif qed taħsbu intom. Allura, mhux aħjar tispjegalna ftit x'qed tagħmel hawn f'nofsa lejl? Ngħidilkom. Isimgħu, ejjew immorru fuq. U hemmhekk jista' jirrakkontalna kollox. Imma jekk dak li se tgħidilna ma joġobniex, dritt tant il-pulizija nqgħu sejrin. Dan is-sajf kif tafu intom inserta verament xott. Il-ħamrija niexfa. Il-ħxejjex maħruqa u aħna nemil spiċċajna bla ikel. Mhux għax aħna ninsabu ħafna aħjar. Biex insibu labra tad-dakra u nagħmlu l-għasel, irridu nivvjaġġaw ħafna u x-xemx tiżreġ ma tgħinx. Imma l-kolonja tagħna nemil ma tirx bħalkom. Jekk il-ġnien jinsab ox, aħna nispiċċaw bla ikel. Kif kont qed ngħidilkom insomma, id-deċiżjoni ttieħdet li l-kolonja tiċċalla u tmur tfittex post aħjar. Fejn hemm aktar tama li nsibu niklu. Għalhekk ir-reġina għatieta li tibgħat 5 minna biex immorru fitxu post aħjar fejn jieħdu l-kolonja tagħna. Jien kont wieħed minnhom. Meta der li l-sibt ruqa ħadranija taħt siġra kbira tal-ħarrub li kienet tajba biex nieħdu l-kolonja tagħna hemm. Ġejt lura naġġel, ferħan biex nagħti l-aħbar. Ma l-ferħ tiegħi ma damx. Kif intbaħt li l-kolonja kienet laħqet imxiet. Fittix fuq li fittixt biex ninaqat mal-bqija ta' sħabi u ta' familti. Ma kien kollu ta' xejn. Bħal donnom sparixxew. U issa, x'se tagħmel? Miskin. Ħalluh ikompli. Ġoħ beda jafas. U meta ma stajx nagħmel mod ieħor. Dejt nitlilkom bil-lejl. Nikol ftit mill-ħasel tagħkom. Nittama li ma taqbdunix. Ma volja. U sabattuni ux. M'hemmx tagħmel. Aħna ma nistgħux inħalluk bil-ġuħ. Veru, dan inserta sajf tassew kiefer u li kellu skars għal kulħadd. Imma mill-ftit li għandna dejjem nistgħu naqsmu miegħek. Ekku, Jien naqbel ukoll u nilqawk fix-xeda tagħna biex tiskemm il-qawwa tax-xemx. U waqt li nkunu qed nittajru, jekk ninsertaw lill-kolonja tiegħek, ngħidulhom ukoll fejn tinsab. X'naqbad ngħidilkom?
Grazzi ħafna ħafna. Intom salvajtu li ħajti. Dak is-sajf kien sajf li baqa' mfakkar għasħana li jagħmel u nixfa li ġab. L-annimali kollha batew, mhux inqas in-naħliet ħbieb tagħna. L-ikel qatt ma kien biżżejjed, imma n-naħliet qasmu l-għasel tagħhom mal-ħabib ġdid tagħhom Nemlinu. Sa dan it-tant, kull fejn kienu jtiru, kienu jfittxu jekk jarawx lill-kolonja tan-nemel ta' Nemlinu. Issa s-sajf kważi għadda, is-sħab beda jinġema u l-ewwel xita tinsab magħna. Dan min ġie dan il-ħin? Kontu qegħdin tistennew lil xi ħadd? Skużawni ġejt inħabtilkom dan il-ħin, imma għalli jista' jkun, mawx Nemlinu hux. Int min int? Għaliex qed tfittex lil Nemlinu? Aħna smajna li Nemlinu jinsab magħkom u r-reġina batitni biex inġibu lura fil-kolonja fejn hu postu. Għax ma tgħaddix? Tibqa' xem barra fix-xita? Nemlinu, naħseb li hawn xi ħadd lilek sew tistennih? Malli n-nemlu daħal ġewwa, Nemlinu għam minn postu ferħan se jtir. Dak kien il-ħabib tiegħu. Kien ġie għalih biex jieħdu lura fil-kolonja tan-nemel. Kemm tanqu flimkien. L-għada, iż-żewġ ħbieb nemel irħew lon it-triq biex jerġgħu lura lejn il-kolonja tagħhom. U sħabna Emma, Iris, Erika u Martina qegħdin fuq l-adba jxejrulhom. Xi ġmiel, fl-aħħar spiċċat in-nixfa. U qed jidher jinbet l-ewwel ħaxix. Xi ġmiel, fi ftit jiem oħra, ikonna tabit aħdar ta' ħaxix. U hekk għaddiet ġurnata oħra fiġnien in-naħliet. U l-ħbieb tagħna Erika, Iris, Martina u Emma, naħliet beżlin, talmu affarijiet ġodda fil-kumpanija ta' xulxin.